sinjuri għawek nil-għawkom għal-din 22 nil-laqa tal-istagġun tana għawek jina Michael Lent fissam il molta Racing Club nil-għawkom għawek ġewa il-kumpless sportif ta' Molta Equidrom kif għedin taraw għanna il-bidu ta' 22 laqa l-lum il-ġima 3 ta' meju fejn għanna għawek program illi li ser jara fiħ il-bidu ta' dawk li juma il kampjonati l litro tal-zwim il-franċizi pero Għabel naddu għal-dawk li jumma t-ġijiet kvalifikatorijana l-ewel t tal għal-klassi koper fejna b-numru dario Del Brenta, 2 Rose Lloyd li tabbo boko għon, 4 baw t-izo, 5 Queenswood, 6 Orodoke, 7 high-handed, 8 like Rolling Stone, 10 Sharif America, 10 Debutant Northern Breeze b-numru 11 umbat insibu l-dak li juwa ġojus. Distanza dik ta' 2140 metru kif stajtu taraw bidu tajje pawek għal dak li juwa Orodok, li ma' Karl Karwana, jenna il-kmand ta' din il tiġrija kif jenna raw hawek propju il-lead tijaw minn dak li juwa emmek il-debba Rose Lloyd ta' Dwayne Farrugia, un bat manna ħata barra et jagħmel pressjoni Paul galja li permezz ta' dak li juwa id-debba like Rolling Stone et i-provat muru tiħu l-kmant minn Oro ma jine xilux dan Paul galja biex bekk un ed din narawem mek zwima l oħrajn li komplu t-lajn dejjem f'dik l ordni fostom għanna l-bautizo fl-imkien ma' Dario del Brenta, wara dawn Northern Breeze għek propju uh, Gerald Vella, mek madwar il-sitt pozizjoni ma' naħda barati għaw high-handed, Queenswood, Boko Won, Joyous u Sharif Amerika. F'dika l ordni biex bekk kif taraw dawn għal komplu tilajna għek f'din il-fazi tal-tiġrija like uh, Rolling Stone, tider li abbandonata għek l-sforzi taħħa biex tkompli jemmek bla attakki fuq il-lider ta' tiġrija, oro dok issa jibqa' wahdu fuq u d-dim minn dik Rose Lloyd, manna ħata barra ta' dawn dina għat emmek dik li huwa Dario del Brenta illi bil-mot il-mot iħat javviċina il-leaders tal-tiġrija għawek edin naraw mor imur pozizjoni segwit minn għaw minn dak li huwa high-handed man naħat il-bautizo ta' uh, Jason Vassallon bat Northern Breeze fl-imkien ma' Boko Won kif issa dawn iżmim għedin jaffaċjaw adritt tal faċċata minn naħat tawara għetibda l-attak tijaw ġojus l-istess mek Dario Del Brenta li biddel il-veloċità nistaw najduwek, pazda għal-dawn il-parteċipanti jir-rispondi tajja p'immens, pero Orodok illi jilqa għal-dan l-attak Dario Del Brenta e mek jafas l-Orodok biex jiprofa jihodlu il-kman, tissa Jean-Claude Paċ e t-jiprofa i-kompli jitla ma' n-naħata barra tal-lider għabel jirġajati jgħati assalti jhorrows lojt kompli fit-tilete pozizjoni minn high-handed u ġojus, kif dawn il deħlin fil-dritta finali u orodok li għandu il-vantaċa u ekk manta madwar et tullijiet anke erba f'din il-fazi minn Dario Del Brenta u Rose Lloyd ġojus u dak li huwa high-handed edin jissiltu għattilet u il-raba posta u ed edin naraw il-rebħa għal orodok, orodok u u Karl karwana juħorġu rebbiħa mela f'din l-ewel tiġrija tal-program ta'na riservata rizervata għal-zwime tal-klassi koper rebħa għal-Orodok li d-domina mil-bidu sal din il-Tigrija għawek Karl Karwana fil-Lid tal-Tigrija samil-Bidu Net min emmek nis-sanajdu għek minar ebda diffikulta ir-ribatta kull-attak tal-Like Olinston Stone kifu kol ta' dario Del Brenta u għirnaxilu jizom il-Lid u repħa taġ-din it-tiġrija. Karl, nifraħlek, l ewwel darba l kontet s-suq il-dan iż-żimel u rodok il-lum, li k da pala favorit e kif kol, għamistimi l n inflazzjoni fil-kampjonat tal-fegat me ta' misjuq mis ġermaniza kienu fit-tini post. Eħe, le, pala zimel veru, l ewwel darba li soqdu, kont soqdu darba u desh u kien elimli, imma l-ħarġi stiġrijiet, vordiri kien ġej minn t u kelli fituċa fieħ bin-numru b'kollo x'vor Il-fatt bħala favorit u rajnik mill-ewwel tieħu tluq tajjeb, mort fuq qudiem nistgħu ngħidu kontrollajtu kol l-ewwel dawra fejn ma kellekx attakki, kemm il pace tiegħek u mbagħad kif dew ġew l-attakki speċjalment minn Dario del Brenta fuq il-barra tiegħek. Nistgħu ngħidu dejturi wkoll li għadbaq għalek ħafna biżimel tiegħek. Eħele, kien it